Nilqakom għall-edizzjoni tal-lejla ta' Prime Time ħanala il-ġimgħa flimkien ma' koppja li fis-sena li għaddiet għamlu 150 ġurnata jivvjaġġaw fl-Ewropa tal-Lvant. Il-lejla ser nospita lil Norbert u Stephanie telqu minn Malta f'Lulju tas-sena li għaddiet u f'5 xhur irnexxilhom iduru ammont sostanzjali ta' pajjiżi Ewropej. Interessanti li f'150 ġurnata ma raqdux f'lukanda waħda u f'dan il-vjaġġ Norbert u Steph kemm il-darba prattikaw il-hitchhiking. Wieħed mill-pajjiżi li żaru u damu ftit ġranet fih mhux ħażin kien l-Ukrajina. Żgur li qatt ma mmaġinaw li ftit xhur wara fl-Ukrajina s-sitwazzjoni kienet se tiddeġenera għas-sitwazzjoni li għandna illum il-ġurnata. Niltaqgħu ma' Steph u ma' Norbert minn hawn u ftit ieħor, però qabel wasal il-ħin biex illaqgħakom mal-mistiedna tiegħi l-lejla. Koppja ta' backpackers li s-sena li għaddiet għamlu 150 ġurnata jivvjaġġaw fl-Ewropa tal-Lvant. Nilqa' miegħi lil Stephanie u Norbert. Sena ta' tajba Norbert. Sena ta' tajba kif intom? Tajbin, thank you. Grazzi tal-li ċettajtu l-istedina tiegħi. Jien għandi ħafna kurzitajiet fuq fejn mortu u iktar kif vjaġġajtu. Norbert, intom tlaqtu fil-bidu tas-sajf li għadda. Eżattament, ekku, kważi sena mill-lum tlaqna fit-8 ta' Lulju tal-2020. Bħala pjan kien ilu seħħ naħseb minn meta faqqat il-pandemija. Ġifri għattu tagħmlu l-homework, Norbert. Eżattament, eżatt. Il-homework kien isir waqt li nagħmlu l-exercise tagħna, konna mmorru dik is-sija mixja kuljum. Minn hemm faqqa l-pjan. Actually diġà kellna pjan biex nagħmlu avventura ġewwa l-Asja. Ħabba l-Covid, ovvjament, ġiet iktar diffiċli tagħmilha ġewwa l-Asja. U rajna li l-kontinent tal-Ewropa ikun iktar faċli għalina li nistgħu nippjanaw ovvjament bil-ċertifikat tal-vaċċin u ħafna affarijiet minn daw. U minn fejn bdejtu, Norbert? Bdejna mill-Estonja. Steph, inkun korrett jekk ngħid li intom tlaqtu b'one-way ticket. Eżatt, ekku. Ġifieri intom ma kellkomx idea meta ħad tiġu lura u minn fejn ħad tiġu lura? Le laqas idea ma kellna. Infatti anki waqt li konna hemmhekk biddilna l-pjanijiet li kellna speċi ta' pjanati għax aħna ma minnix pjan. Kellna idea ta' fejn sa mmorru, però bħala postijiet u pajjiżi bdejna letteralment nimxu ġurnata b'ġurnata u kien hemm drabi fejn kellna ġifieri nbidlu il-pjan ta' fejn kellna mmorru wara. Imma lista ta' pajjiżi fejn xtaqtu tmorru kellkom jew anke dik ma kienx? Le kellna, però waqt li konna on the go spiċċajna minħabba speċjalment il-Covid u anke mħabba l-gwerra li hemm mhux ta' bħalissa ovvjament, però fl-Ukrajina diġà kien hemm isu l-gwerra għaddejja f'pajjiżi oħrajn u kellna naqbżu l-Belarus pereżempju ma morniex hemmhekk. Għax it-tensjoni kienet diġà tinħass fil-Belarus. Fil-fatt Fil-fatt għandha ħafna kurzita fuq l-Ukrajina jien ħansaqsikom ħafna għax naf li intom ukoll qattajtu ftit żmien mhux ħażin. Mela, hemmhekk domna jekk minn is-sejra żball xi 21 days. 19 days. 19 L-iktar pajjiż tidhomma fih l-Ukrajina. Ġifieri kważi qed ngħidu li 20 ġurnata minn daw il-150 qattajtuhom hemmhekk. Norbert, kontu tiċċaqalqu minn pajjiż għal ieħor u ċċaqlaqtu naqa' mhux ħażin, però ajruplani. Eżattament. Badna 4 ajruplani, eżatt. L-ajruplan li tlaqna bih minn Malta u l-ajruplan li ġejna bih minn Slovakkja u kull maqbadna żewġ ajruplani. Ħallik b'żewġ ajruplani f'150 ġurnata. Eżatt. Li għalina avventura isbaħ, inti meta tirkab ajruplan hija l-ħaġa normali li taqbad ajruplan biex issifer minn pajjiż għal ieħor. Ovvjament il-kumplament kien hitchhiking li l-iktar ħaġa naħseb li ħadna gost nagħmlu. Però intom imdorin kontu li tagħmlu hitchhiking? Le, actually għamilna l-ewwel hitchhike flimkien kien bdejna mill-Maċedonja jekk mhux se żball. U ta' min kienet l-idea li tagħmlu hitchhiking? Tiegħu. Steph, inti x'kienet ir-reazzjoni tiegħek meta? Jien kollox inkun irid nipprova. U l-ewwel lift li ħadtu żgur li tiftakar meta qed waqqaf karozza l-ewwel darba. U l-ewwel karozza li l-ewwel darba bil-karti. Eżatt, actually hemm il-pajjiż li bdejna minnu għallunna l-iktar wieħed mill-iktar pajjiżi diffiċli li tagħmel hitchhike fih. U aħna meta nisimgħu hekk iktar ma tkun challenge għalina kif kienet din l-avventura, kulħadd għalina ħabba l-Covid, iktar ħadniha bħala ġifieri challenge għalina. Għal din raġuni bdew jgħidulkom li huwa diffiċli. Eżatt, fil-verità minna l-ewwel hitchhike within 5 minutes. Waqfu mill-ewwel. Eżatt. Xi ktibtu fuq il-karti Steph? Il-post ta' fejn irridu niefu. Kien hemm ma kenniex karti għax għamilniha ta' bla ħsieb qed nisma' nippruvaw issa ma kellna xejn la kartun xejn u nfittxu l-kartun u l-ewwel provajna niddubaw naqra karti minn supermarket u ġast provajna nikbuha fuq biċċa siġra u ma rnexxilniex Mbagħad sibna kartun fejn isu rabix u hekk u ġbarni u ktibna it-title u sejrin ġast qed nippruvaw nimxu, mbagħad kien hemm koppja familja x'imdew jgħidulna
li mhux minn hemmhekk hux. Eżatt. Għalunna speċi ta' isma, ħjar tmorru fejn bus stop, speċi ta' xi Però triq. l-lingwa l-Maċedonja mhix l-iktar ħaġa faċli għax bl-Ingliż jikkomunikaw jew huwa diffiċli jikkomunikaw magħhom. Le, l-Maċedonja ma tantx jitkellmu bl-Ingliż fil-verità, però sibna ħafna nies li jitkellmu fl-istess ħin għalkemm huma ma jifhmux, però helpful ħafna, ġifieri jippruvaw jgħinuk milli jistgħu. Iż-żgħażagħ jitkellmu Ingliż, però niżipar fl-età mhux daqshekk. Hemm ħafna li ma jifhmux bl-Ingliż. Ħajkonna fuq għal-waqfa żejra ta' riklami, kif niġu lura rrid nisma' naqra l-iktar mezz ta' trasport mhux tas-soltu li użajtu, irrid nisma' naqra fejn kontu torqdu jekk ma kontux tużaw lokandi, kif ukoll nixtieq nisma' iktar fuq l-Ukrajna. Ħammorru waqfa żejra ta' riklami, pa' hemmhekk. Narakom lura għal prime time qiegħed nagħlaq din il-ġimgħa flimkien ma' Norbert u Steph. Norbert u Steph marru backpacking l-Ewropa tal-Vant għamlu 150 ġurnata u tinsaqsa ħafna mistoqsijiet għax bilkemm rikbu ajruplani biex vjaġġaw, rikbu żewġ ajruplani biss biex vjaġġaw f'dawn 150 ġurnata u saret inkun naf fejn raqdu għax apparentement lukandi ma użawx. Però qabel ma tlaqna r-riklami konna qed nitkellmu ma' Steph u ma' Norbert dwar il-vjaġġ li għamlu ta' 150 ġurnata fil-Vant tal-Ewropa, kemm il-darba semmejt Norbert li kemm bil-kemm irqattu ġo lukandi, jew ma rqattu xejn ġo lukandi. Mela, l-lukandi ma rqadna xejn, ma tantx aħna l-istil tal-lukandi. U fejn kontu torqdu imma? Prattikament irqadna kull imkien naħseb barra fl-lukandi, irqadna ma' nies tal-lokal, l-iktar ħaġa li talmek fuq avventuri bħal daw, meta torqod għand in-nies tal-lokal li għala inti qed isajrulek l-ikel tal-lokal, qed titgħallem iktar, ikun hemm ovvjament ġieli, jkun hemm language barriers li huma ma jitkellmux bl-Ingliż, aħna għall-eżempju ma nitkellmux bl-Ungeri. Sfida, Eżattament. Imma rqadna nista' ngħidlek li kull imkien fi train stations, parks, jiġifieri hostels, most of them. Imma Steph, meta tgħidu torqdu għand in-nies tal-lokal, għax tkunu għamiltu kuntatt qabel minn magħhom, kif taħdem? Le, nikkontattjawhom minn qabel, ovvjament, naraw jekk ikunu jistgħu jżommuna. Once niġu accepted, I mean, nintaqgħu magħhom l-ewwel darba ma nkunux nafuhom, ġifieri, però jilqgħu f'darhom, ġifieri qisha kienet id-dar litteralment. Steph, bejnietna, minn dawk in-nies kollha li rqatt għandhom. Kien hemm xi ħadd li ma tantx daqlek? Waħda. Għaliex? Nejli aħna. Anke lil Norb. Għalla ħares għalli. Nofs ta' kelma iktar. Ma jitgħodhom big bar tikkazali iktar ovvjament. Ara, jiena vera, minix, jiena ma natikas xejn, vera relax u noqgħod kull imkien, però di kienet mara partikolari. Iġene zero. Gravi ġifieri, dak it-tip li xinqaltilna fejn ħanorqdu labib tgħaddi biex tidħol ġo bathroom jew ġo ċina titgħaddi minn fuqek, ġifieri m'għandekx privatezza ta' xejn ma ħallija ma jimpurtax. X'nimtet fuq da stufan żgħir laqas ġifieri fih daqs nofs da biex nipprova norqod fuq jiena għax dakin ħajorqod mal-ar dakinhar. Nara l-brimpa u l-webs għaddejjin. U x'għamiltu Norbert? Ngħidulek, tapprezza xorta tal-fatt li jaċċettawk, tifhimni hemm avventuri bħal dawk kif ngħidu, inti jkollok pjan, kull ma jseħħ mill-pjan huwa 50%. Jiġifieri l-50 l-oħra fil-mija huwa kważi tkun li sbaħ biċċa għax tkun unexpected. Ma x'għamilt irqat mal-brimp jew le? Le, rqadna lejl. Jien actually rqat mal-art ġifieri. Da fuq tlet cushions fl-art. Dak jgħidu tajjeb għar-rewmatizmu għandikun jgħidu. Xejn ma kien tajjeb da. Le, ma li għamilna spiċċajna ġifieri konna noħorġu ħafna biex ma noqgħodux kemm jista' jkun qattaw inqas ħin għandha milli magħha. Mhux biex ma noqgħodux magħha, ma anke ma kienitx bħala mara ma kienitx daqshekk clean fis-sens ma tantx tagħti każ l-indafa hekk. Sa ngħidlek jien vera ma nagħtix każ. Anke aħna konna nkunu mhux maħniex indaf waqt l-avventura ma żejjed. U kellkom tagħmlu jumej u kemm għamiltu ġifieri b'kollox? Le għamilna l-jumej, eżatt, Imma dak it-tip kienet dil-mara anki pereżempju jidħol il-nemus. Jiena nagħlaq it-twieqi u dik tiġi tiftaħhom li. U n-nemus dieħed għax hemmhekk jidħol ħafna nemus. Forsi kienu jtu għandna atmosfera lilha u n-nemus. Qabel tlaqna riklami konna qed nitkellmu fuq l-Ukrajna, Norbert, bdejna nsemmu li għamiltu 19 jum hemmhekk. Fi żmien li kontu hemmhekk intom qegħdin nitkellmu inqas minn sen ilu. Kien hemm it-tensjoni n-nies bdew jitkellmu fuq gwerra jew le. Eventwalment hemm meta konna l-Ukrajina konna qed nippjanaw li morru l-Belarus aħna u ħabba sitwazzjoni ta' COVID u fuq xi deals li kien hemm għaddejjin fuq il-gwerra ta' bħalissa ma stajniex nitlu l-Belarus għax ovvjament il-borders kienu magħluqin għall-barranin. Jiġifieri jekk inti mill-Belarus jew mill-Ukrajina tista' tidħol imma aħna li konna barranin ma stajniex nitlu. L-Ukrajina ovvjament l-iktar pajjiż domna fih u there is a reason għalfejn domna fih. U n-nies vera qbiltu magħhom Norbert intom. Ħafna għadna ma nies tal-lokal biss, anzi sorry ma nies tal-lokal u għadna f'xi appartamenti wkoll. Naħseb kien wieħed minn dawk il-pajjiżi li we fell in love
tipo as soon as we entered. Ġifieri il-ħaġa li naħseb għamilna ħafna mill-items tal-bucket list ġol-Ukrajina, apparti minn hekk x'intlaqna minn hemmhekk għedna l-ewwel post nerġgħu mmorru fih ikonna mmorru huwa l-Ukrajina. Ovvjament tara dawk ix-xeni li rajna ftit ilu fuq l-aħbarijiet tara n-nies jaħarbu mill-istess postijiet li aħna konna qed nivvjaġġaw fihom. Għax ħafna drabi qed iġibu filmati mill-metro stations. Stef, ovvjament intom kontu qed tużaw daw il-metro stations biex tivvjaġġaw. Infatti nħarsu lejhom u ngħidu hemmhekk konna aħna u għandna ritratti, ġifieri konna din hemmhekk fl-istess postijiet x'intara dawk in-nies dawk it-tfal qegħdin hemmhekk u aħna għaddejna u żajnihom. Kien hemm biċċiet minnhom l-underground speċjalment, tħallna ġas kemm narawhom, għax tant kemm huma sbieħ li konna ġas nitlu biex narawhom, laqas biss konna nużawhom, ġifieri anke tara l-bassis li qegħdin jaqsmu bihom jew it-trains li qed jaqsmu bihom, tgħid aħna konna fuqhom daw, kullhom qed jintużaw biex in-nies jaqsmu l-pajjiż biex Il-ħajja hemmhekk kienet normalissima, ħajja sabiħa, pajjiż tal-vera tal-bliħ, pajjiż sabiħ immens. U l-ħaġa li għandna ħbib tagħna bħalissa ġifieri li għadhom sissa qed jaħarbu mill-pajjiż li jibatunna li telqu minn mar il-Ġermanja, minn mal-Awstrija. Hemm tfajla li konna għandha wkoll ġifieri żammitna l-ġimgħa sħiħa għandha u miskina kellha taħrab l-istess. Ma setax tibqa' hemmhekk. Fadlilna 30 sekonda biss, Norbert, kieku kellek il-possibilità tal-għajnejk u terġa' tiġi f'post f'pajjiż minn daw il-ħafna pajjiżi li f'150 ġurnata żortu fejn terġa' tmur. Sfortunatament ma stax nasel l-Ukrajina hemm imma bla dubju il-Maċedonja. Il-Maċedonja. Stef, malajr naf li l-kontijiet fidej Stef kien, fidej Norbert kienu, però żgur li taf l-imkien l-iktar pajjiż li ġiswikom l-inqas flus, l-iktar pajjiż irħis L-inqas. Fimni fil-verità bħal l-irħas pajjiż naħseb il-Maċedonja wkoll. Ġviri għal ħafna raġunijiet il-Maċedonja terġgħu tirritornaw. Overall hija. Bla dubju. Grazzi ħafna tal-li ġejtu tiltaqgħu miegħi l-lejla, vera ħadd gost nisma' daw ir-rakkonti tagħkom. Naf li nidejtu blog xarilu. Eżattament, ekku. Nidejna blog, l-idea bdiet mill-avventura. Ovvjament nidejna blog biex nikkonvinċu ktar nies forsi dak li għamilna aħna. Forsi segwu fuq il-passi tagħkom. Kif nista' nsibu dal-blog? Mela wanderingbeyond.blog. wanderingbeyond.blog u hemmhekk tkunu tistgħu issegwu iktar dettalji fuq l-avventura ta' Stef u ta' Norbert u l-avventuri li ġejjin għax żgur li l-avventura ħajkomplu. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejtu tiltaqgħu miegħi illejla grazzi għal Berokka li għandna numru ta' vitamini biex dejjem taffrontaw il-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku kif ukoll grazzi għal slabs għalikom għandna selezzjoni sabiħa ta' slabs b'tomiet differenti żgur ħajrnexxilkom tażlu l-iktar tomma favorita tagħkom u tistgħu tinkombinawhom anke forsi ma' xi dips u ingredjenti oħra. Grazzi ħafna. Thank you.